Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Inselmilkom eżis telespettaturi u nilqawkom għat-tielet programm mis-sensiela Int min Int. Illum fid-diskussjoni tagħna se nitkellmu dwar il-wirt kulturali Malti. Fil-fatt miegħi fl-istudju ser ikolli żewġ mistiedna professjonisti illi wkoll se nitkellmu magħhom dwar dan is-suġġett. Iktar tard fil-programm ukoll għandna feature interessanti fejn se niltaqgħu ma' fotografu Malti illi għadda minn esperjenzi forsi mhux tas-soltu. Fis-sezzjoni mbagħad tal-mużika se niltaqgħu ma' band lokali fejn ħanisimgħu silta mill-mużika tagħhom fil-fatt mill-album milli għadhom kif joħorġu ftit tax-xhur ilu. Nixtieq infakkarkom sabiex titlu fil-paġna tagħna fejn hemmhekk intom ukoll ser issiru tafu dwar ix-xogħol tagħna l-istudenti tal-midja ġewwa l-MCAST. Għaldaqstant, ħanagħtu bidu għal dan il-programm billi mmorru naraw dan l-ewwel feature dwar il-wirt kulturali Malti. Malta, gżira passat diffiċli u storja kulturali diversa. Dan jidher ċar mit-taħlita ta' stili li naraw fl-arkitettura f'pajjiżna. Mid-disinni ta' żmien il-Medjuevu għall-arkitettura fuq stil rinaxximentali. Minn dik barokka għal dik ta' żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan. Perjodu fejn fih l-gżejjer Maltin għamlu passi kbar il quddiem f'dak li għandu x'jaqsam mal-wirt mibni tagħhom. Insibu bini wkoll ta' żmien il-ħakma Ingliża f'Malta, bini fuq stil neoklassiku u bini fuq stil neogotiku. Il-bliet storiċi ta' Malta, permezz tal-bini u l-arkitettura li jħadmu fihom, huma xhieda ta' din l-istorja rikka ta' pajjiżna. Iżda żminijiet jinbidlu. Magħhom jinbidlu wkoll l-idejat u l-ħsibijiet tal-ġenerazzjonijiet il-ġodda, u dan narawh fl-arkitettura ta' żminijiet tal-lum. Imma din l-arkitettura moderna u kontemporanja hemm posta li hemm l-arkitettura storika li għandna fil-bliet prinċipali Maltin, speċjalment fil-Belt Valletta. Se tkun tista' titqies bħala parti mill-wirt arkitettoniku Malti fi ftit żmien ieħor. Qegħdin insaħħuh dan il-wirt jew qegħdin ngħinu biex inkissruh. Ekku nilqawkom lura fl-istudju fejn issa miegħi wkoll inaqdu l-mistiednin tagħna tal-lum. Nilqa' miegħi lill-Perit Konrad Buħaġar mill-Architecture Project u anke lil Marja Grazja Kassar minn din l-Art Ħelwa. Grazzi wkoll tal-ilqajtu l-istedina tagħna. Mela, l-ewwel nett fil-Belt Valletta bħalissa din naraw ħafna postijiet storiċi li għandhom importanza kbira wkoll għal Malta, pereżempju it-Teatru Imwaqqa u anke l-Parlament illi qegħdin jerġgħu jiżviluppaw ruhom. Issa, l-arkitettura kontemporanja taħsbu li għandha post fl-bliet storiċi bħal ta' Malta, speċjalment fil-Belt Valletta? Ħanibda minnek, Marija. Aħjar bdejt mill-Perit naħseb. Ma importax, tista' wkoll il-Perit jista' jgħidilna wkoll. Bħala NGO din l-Art Ħelwa hija favur ir-restawr u l-konservazzjoni. Fil-fatt dak huwa l-għan prinċipali tagħna. Fil-każ tal-proġett tal-Belt, aħna ħadna pożizzjoni favur għax konna konvinti li kien hemm bżonn li jsir xi ħaġa u li għandna fiduċja sħiħa fil-kwalità tal-Perit Renzo Piano.
U sissa ġifiri għala volja il-pjanti u row xħajsir u sissa ġifiri jiena naħseb li huwa proġett validu ħafna u ħaj jagħmel impatt pożittiv ħafna lill-entratura tal-belt. Però il-kwestjoni ta' jekk il-belt għandha tirritjeni l-karattru storiku tagħha, ma nistgħux nimlowha bil-arkitettura moderna, irridu noqogħdu attenti ħafna. Ġifieri maħniex kontra l-arkitettura moderna, però irrid ikun hemm pjan għal-belt sħiħa, mhux naraw kull każ individwalment, però irridu naraw dak il-każ kif ħajidher meta tħares lejn il-belt sħiħa. U dawn il-punti ta' bini ġdid irridu jkunu qishom tħares lejn tpinġija u qed tara il-bilanċ ġol kwadru sħiħ. Ġifieri dik hija l-pożizzjoni tagħna. Perit, il-pożizzjoni tiegħek dwar din il-ħaġa? Taħseb wieħed irid jgħid li il-belt hija xi ħaġa ħajja, ġifieri il-belt taqdi l-bżonnijiet tan-nies kemm soċjali, residenzjali, kummerċjali, kulturali. Jiġifieri dment li s-soċjetà tinbidel u l-bżonnijiet jinbidlu, l-arkitettura se tinbidel. Mhux biss il-bżonnijiet se jinbidlu, jew il-programm, jew il-funzjoni tal-bini se jinbidel, imma anke t-teknoloġiji jinbidlu. Jiġifieri ma stawx naħarbu minnha. Jiena dejjem ngħid li waħda mill-kwalitajiet tal-belt hija li mentri f'ħafna bliet li nbnew fl-istess perjodu l-Italja, pereżempju, daw il-bliet ma kinux jipparteċipaw fl-istorja tal-Ewropa kif parteċipat il-belt, jiġifieri baqgħu kif kienu meta nbnew fis-16 seklu. Mentri l-belt, minħabba l-fatt li Malta qiegħda fil-Mediterran u bil-gwerer dejjem inbidlet u dejjem it-trends arkitettoniċi tal-Ewropa daħlu u l-belt ma nsawx ngħidu li hija belt rinaxximentali għax dejjem inbidlet, jiġifieri hija belt barokka, belt rinaxximentali, belt ta' 19 seklu, belt li raġa tinbniet wara demolizzjonijiet tal-gwerra. Jiġifieri hija xi ħaġa ħajja inbidlet il-ħin kollu, imma fl-istess ħin żammet armonija. Jiġifieri qiegħda mdawra bil-baħar, hemm il-ħitan, is-swar u l-bini kollu fl-istess ħin, alla volja l-bini għandhom stili differenti skont is-seklu meta nbnew, baqgħet omogenea. Jiġifieri l-arkitettura kontemporanja se tinserixxi ruħha żgur ġol belt. L-importanti li nqogħdu attenti li dik l-armonija li fis-sekli baqgħet sħiħa tibqa' integra. Issa fil-każ tal-proġett Terenzo Piano naħseb l-għażla l-iktar importanti li dik l-bini jsir bini tal-ġebel għax waħda mill-raġunijiet għalfejn il-belt baqgħet sħiħa huwa l-fatt li dejjem nużaw l-istess materjali ta' kostruzzjoni. Dan ma jfissirx li bini b'teknoloġiji u materjali ġodda ma tistax tinserixxi ruħha, pereżempju il-baraka lift mhix tal-ġebel, ma tistax issir tal-ġebel għax il-lift hija xi ħaġa isa magna, isservi funzjoni ta' aċċess, timxi, tinbidel, ma fl-istess ħin għala volja hija xi ħaġa li tidher ħafna li hija kontemporanja u qiegħda f'pożizzjoni bejn żewġ tiswar, di ma tistax timmaġina saret pereżempju bil-ġebel. Però taħseb li tistona pereżempju għadha kif issemmi l-lift tal-belt. Qed tajt il-persuna żbaljata. Le ma għamilni aħna, però jista' jkun pereżempju però tistona. Tistona kif qalet Marja Grazia hemm bżonn li jkun hemm bilanċ. Issa tista' jkun li ssir bilanċ billi tagħmel xi ħaġa bħall-element li hemm ħdejha. Imma tista' toħloq kontrast li wkoll joħloq bilanċ, jiġifieri tista' toħloq kif qalet Marja Grazia kwadru li huwa magħmul minn żewġ kuluri kif kienu jagħmlu s-seklu ieħor u fl-istess ħin toħloq bilanċ. Jiġifieri din hija ħaġa li hemm mit soluzzjoni għal kull problema. L-importanti li tkun sensittiv biżżejjed u għandek biżżejjed esperjenza u tistudja biżżejjed u testinka biżżejjed biex
is-soluzzjoni li tażel tkun soluzzjoni li taħdem. Ekku, għaw min jargumenta wkoll li bini li nbena 40 sena ilu l-lum il-ġurnata qiegħed jitqies bħala wirt arkitettoniku sewwa. Issa, mejja ngħidu dal-bini li qed jinbena llum, taħsbu li 40 sena oħra qatt narawh ukoll l-istess? L-arkitettura tajba tiqpa tajba, ġifieri mill-bidu u fi żmien, ġifieri matul iż-żmien. Jekk hija diżinjata u mibnija tajjeb, ġifieri importanti li nikkonċentraw ukoll fuq il-kwalità. Il-kwalità hija xi ħaġa li mbagħad matul maż-żmien turi il-veru apprezzament ta' dak il-bini. Bħalma qal Konrad, kull stil għandu tiegħu. L-importanti hu li jkun hemm bilanċ u armonija. Iva, ovvjament il-bini tal-lum jista' jitqies bħala wirt storiku għada u għalhekk irridu noqogħdu attenti x'nibnu llum. Però ma rridux nagħtu bissi il-bini li sar qabel. U jiena ngħid li jrid ikun hemm prinċipju li qatt kważi f'ebda każ għandna dritt inwaqqgħu bini antik. Il-bini antik huwa limitat, mhux ħajerġa' jiġi, mhux ħanerġgħu nibnuh. U jiena naħseb li dak il-prinċipju jrid jitqies bħala wieħed li jiġena niddeċidu x'ħanamlu bil-bliet u bil-urban coast Bl-istess mod tal tajt, allura taħseb li għandu jkun hemm ċerti linji gwidi ta' fejn wieħed pereżempju ħajbni illum il-ġurnata, allura jrid iżomma tradizzjoni ta' kif konna nibnu fil-passat pereżempju? Linji gwidi huma importanti ħafna. U fil-village coast pereżempju hemm linji gwidi li huma jiena ma naqbilx ma kollha, pereżempju ma naqbilx li nistgħu nwaqqu bini antik u nerġgħu nibnu fl-istil tradizzjonali. Jiena naħseb li dik hija farsa. Jiena u bini għandna nirrispettawh. Ġifieri l-użu tal-bini mhux ngħidu għax dak m'għandniex użu minnu nistgħu nagħmlu li rridu mill-bini jew inkella nwaqqgħu ġewwa kompletament nżommu l-faċċata biss biex imbagħad forsi 20 sena oħra dak l-użu ma jkunx qed jintuża għal dak l-użu u dan il-bini nkunu irvinajnieh għal xejn u ġieli nwaqqgħu bini għal xejn ukoll. Ġifieri dik ma naqbilx magħha. Perit inti. Lejn naqbel ma' Marija Grazzi, ħafna drabi rridu ikollna viżjoni twila, fis-sens li ma rridux naraw biss il-bżonnijiet tal-lum li huma bżonnijiet li forsi jinbidlu malajr. Bħala parit jiena nista' ngħid ħafna drab tant huma qed jinbidlu malajr it-teknoloġiji li ħafna drabi ikun qed tagħmel binja u il-metodu li se ntuża inbidel qabel ma jinbena. Ġifieri tkun tista' niftakar meta għamilna l-Stock Exchange. L-ewwel proġett kien hemm trading hall. U mbagħad meta applikajna l-permess, eċetera, mbagħad meta kellna l-permess u konna se nibdew nibnu, il-metodu inbidel, bdew jagħmlu it-trading fuq il-computer u t-trading hall ma kienx hemm bżonnu iktar, ġifieri kellhom jinbidlu l-pjanti. L-istess il-torri ta' Kanuna. Ekku l-aħħar punt ħalli nkunu nistgħu nagħlqu wkoll. Il-torri ta' Kanuna l-istess, bdejna nagħmlu it-torri biex isiru satellites għal maritime signaling u meta bdejna biex nibnu, inbidel l-iskop, inbidlu il-tip ta' antenni li għamilna fuq is-saqaf għax kien hemm bżonn strengthening ta' signaling għal mobile telephony. Ġifieri dawn dejjem jinbidlu, ġifieri wieħed dejjem irid juħseb il-fatt li l-kwalitajiet tal-bini l-antik jinżammu u ma jiġux imwaqqgħu jew imħassra minħabba funzjoni ġdid li forsi se jinbidel wara ftit snin.
Ekku, ħajkonna nifqu hawnhekk sfortunatament il-ħin għaddinna nixtieq ningrazzjakom ħafna, kienna ħafna kieku iktar xi ngħidu, però ovvjament il-ħin huwa dak li hu. Grazzi tal qajtu l-istedina tagħna u grazzi wkoll tal-li ġejtu. Jiena minn hawnhekk ħanibgħat lilkom it-telespettaturi għal parti li jmiss tal-programm tagħna. Bqgħu hemmhekk. Bħalma tilkom f'introduzzjoni tal-programm, issa wasal il-ħin sabiex niltaqgħu ma' fotografu Malti. Fotografu li għadda minn esperjenzi u anke minn sitwazzjonijiet li forsi fotografi oħrajn ma ddewx minnhom. Ħammur niltaqgħu ma' dan il-fotografu, René Rosignon, fil-feature li jmiss. Illum il-ġurnata kollox jeżisti biex jintem f'ritratt. Il-fotografija lija hija kollox, hija parti minn ħajt illum. Nieħu gost naqbad mument ta' bniedem. Hekk iktar fotografija spontanja, artistika, dak huwa naħseb ix-xogħol tiegħi. René Rosignon, fotografu Malti li l-karriera tiegħu waslitu biex jgħix esperjenzi uniċi. Beda jikseb suċċess f'dan il-qasam bir-ritratti spettakolari tiegħu ta' sajjetti u elementi naturali. Il-ħajja tal-fotografija bdiet meta kont iżgħar, kont intellaq bir-rota u konna dejjem nippruvaw nieħdu ritratti tagħna qegħdin naqbżu bir-rota u nippruvaw naqbdu dak ir-ritratt tagħna narja u hekk. U minn hemmhekk dejjem bdejt nixtri kamera aħjar u mbagħad kien hemm kors ta' fotografija u arti u dħalt għaliha. U mbagħad bdejt nifissa biex nieħu ritratti tas-sajjetti. U minn hemmhekk evolvit il-passjoni tiegħi kbira lejn il-fotografija. Naħseb innexxieli nibda karriera xi dedikajt ħafna ħin minn ħajti għall-fotografija. Niftakar meta kelli 17-18 sena fejn sħabi kienu kollu jħorġu barra u ħafna partying u hekk. Jien kont minflok naqbad ngħid il-missieri u wassalni nipprova nieħdu ritratti ta' xi affarijiet sbieħ li jkun hemm filgħaxija. L-ispirazzjoni tiegħi nġibha mill-mużika. Hemm ċertu mużika li tinspirani anke kif naħdem. Ġieli waqt ċertu xogħol nkun bil-headphones qed nisma' l-mużika u nisgħidu li ma taħseb adekwat toqgħod bil-headphones f'ċertu postijiet u hekk ngħidilhom jekk trid ritratti tajbin iva. L-iktar ħaġa challenging fix-xogħol tiegħi hija biex nibqa' kalm. Xi kultant niċċita ruħi daqsxejn iżejjed. Anke nipprova forsi nmur postijiet li mhux suppost. Jekk hemm post minn fejn tieħu ritratt nipprova mmur post ieħor għax ma tistax tkun dejjem bħall-oħrajn. Tibda x-xogħol ħadni ħafna postijiet madwar id-dinja fejn mingħajru ma kontx imur żgur. Apparti milli postijiet bħal Alaska u postijiet bħal kunċerti u red carpets madwar id-dinja, naħseb iktar ħaġa li nieħu gost nagħmel f'ħajti wkoll hija r-ritratti fil-gwerra. Fejn ix-xogħol tiegħi ħadni f'postijiet bħal Libja, bħal Gaza, l-West Bank, u anke s-Sirja. Ħafna nies saqsuni din id-domanda kif iħossni fil-gwerra. U stramp ħafna li nirrispondihom iħossni at home. Ma nafx għalha jħossni at home, però huwa dak il-post fejn leċitament kollu li hemm dak li jiġri madwarek, bombi niżlin, nies sfortunatament li huma jew mejta jew imweġġajn mill-gwerra. Huwa l-post fejn taqdek dik leċitament biex toħroġ u taqbad il-momenti id-dibattijiet qegħdin jgħaddu dawn in-nies minnhom. Meta saqsejna lil René dwar xi esperjenza li żgur ma jinsa qatt, jirrakkonta li meta kien qiegħed il-Libja f'Marzu tal-2012, tifel ta' 14-il sena beda jipprova jippoża qudiemu b'kalaxnikov f'idejh. L-espressjoni fajni dat-tifel ma ninsihom qatt. Fil-fatt wara ħadd dan ir-ritratt tkellimt miegħi nnifsi u qatt nista' nitlaq lejn id-dar għax għandi biżżejjed. Daqqa nkun gwerra u minn gwerra niġi Malta u jumej wara nsib ruħi fuq xi red carpet internazzjonali. U taqqa dawn għax ħin minnhom qiegħed ġo post fejn letteralment nies qegħdin imutu bil-ġuħ m'għandhomx jieklu m'għandhom xejn. U f'daqqa waħda ssib ruħek fuq red carpet fejn nies għandhom il-bisi li jiswu kważi eluf kbar. Badi għandek ir-riċess mal kważi l-poorest tad-dinja. Estrem kbir fix-xogħol tiegħi. Però dejnek biex hekk isek tiġi tqum fuq saqajk u tajt mela li qed nagħmel huwa tajjeb għax isek mela ħanerġa' mmur nipprova naqbad iktar minn dal-affarijiet. Nikolli nażeb waħda oħra żgur nażel il-gwerra. Għandi l-ebda dubju fuqha. Il-gwerra tinspirani ħafna. Il-gwerra, l-mużika u dak li qed jiġri madwar in-nies fil-gwerra. Il-ħolma hija li nibqa' dejjem kif jiena eżatt. Il-ħolma qed ngħix llum il-ġurnata
Naħseb li fortunat biżejjed li tal-Italjan diġà għamilt ħafna u nixtieq inżomm l-affarijiet kif huma llum il-ġurnata. Fil-parti mużikali tal-programm tagħna llum se niltaqgħu ma' band li fl-2011 rebħu il-Best Newcomers fil-BA Music Awards. Għadhom ukoll kif joħorġu album ġdid bl-isem ta' Someone Else fejn fil-fatt ħanisimgħu silta wkoll minn dan l-album. Ħaniltaqgħu ma' The Crowns din id-darba, ħamuru flimkien. Known to me, cold-hearted girl, I never want to see. This is used to wait in the cold. Chapters closed, stories left untold. Come back home. Your head is sore, you're gonna lose the war. Thought of this before, but you don't count for more. And come on, show your love. Don't let me beg. Seems too far away, I can't reach out to your heartache and know it. Carry on. The morning sky is near, hard to believe what I chose to see. This is you, you know. Come back home. Come back home. Your head is sore, you're gonna lose the war. This before, but you don't care for more. Come on, show your love. Don't let me beg today. And come on, show. Let me beg today. And if you think that all is lost, I hope you realize it's not time to go, 'cause it's way too low. Come on, show. Grazzi ħafna lil band The Crowns u anke lil mistiedna li kelli miegħi llum. Jiena minn hawnhekk ma tfadalli xejn, però nixtieq qabel ma nagħlaq infakkarkom sabiex titlu fil-paġna tagħna. Fil-paġna tagħna sabiex hemmhekk isiru tafu wkoll dwar ix-xogħol tagħna l-istudenti tal-medja ġewwa l-Emcast. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna, nagħmel appuntament tiegħi għal magħkom għal pallum ġimgħa fl-istess ħin.